Il-qorti ċanfret l-autorità tal-Pjanar għad-deċizjoni laħad dwar it waqih ta' binja ta' Wirt Storiku, il-binja tas Simol ta' marsa l-istess binja ta' stil modernista fin li l-gvern naqas milli li bħala binja skedata. Kollox imullura l-Diċembru tal-2017, meta l-Kamra tal-Periti kienet kidbet l-ex Prim-Ministru Joseph Muscat fej li din il-binja tinsab serjament sfigurata b'riżultat dirett tan-noqqasijiet tal-autorità l sejħiet ripetuti sabiex biex xolijiet ta' twaqieħ jifum. U ta' injarad in jarad mod faċċat sejbiet tal komissarju tal ambjent li l-Pjanar. Matul ix ta' wara l-Kamra tal-Perit kienet batet numru ta' pelli l-Joseph Muscat biex jħu azzjoni immedjata u biex jisiru laqat miegħu li ma appelli dejjem ġew injorati. Fl-20 ta' Marzu tal-2018 il-Kamra tal-Periti flimkien ma' din l-art ħelwa u flimkien għall-ambjent aħjar fetħu kawża kontra l-awtorità tal-Ippjanar dwar l autorizzazzjoni illegali li kienet l il-lene sabiex twaqqa l-binja. Il-ġimgħa il-każ fil-qorti ġie fit mimu bil-Kamra tal-Periti tgħid li sentenza finali tikkonferma falliment sistematiċi tal-proċessi tal-Ippjanar li ta' parsi jkunu rigorużi iżda fil-fatt di fallu li jiprotegġu l-ambjent mibni u l-wir storiku arkitettoniku ta' pajizna. Il-Kamra tal parita għalet li dan il-kas u xida ċara ta' dak li għaddej fil-Kunsill Ezekutiv tal-Autorita li flok votat kontra t ta' Simonta simolta votat favur il-erda tal-wirt kulturali.